Fid-dawl li qed jiżdied l-għad ta' pazjenti fid-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei hemm bżonn 23 tabib bl-esperjenza aktar minn kemm hemm preżenti biex jieħdu d-deċiżjonijiet u li jgwidaw lit-tobba żgħar. Dawn it-tobba jitqasmu bejn l-Isptar Mater Dei u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Iċ-Chairperson kliniku tad-Dipartiment tal-Emerġenza Dr. Patrick Farrugia irrimarka li hemm bżonn ukoll ta' aktar spazju fl-emerġenza bilan li jkunu jistgħu jaraw lil pazjenti fl-aqsar żmien possibbli. L-att ta' sodod jeħtieġ li jirdoppja. Cubicles hemm linji gwida internazzjonali, ġifieri mhux xi ħaġa li ħa nivvintaw aħna. L-inqas li għandna bżonn bejn 60 u 70 cubicle kollox. Magħhom għandek bżonn ratios speċi simili ta' tobba u nurses. Fid-Dipartiment tal-Emerġenza hemm bżonn tal-inqas 80 infermier ieħor li jsegwu lil pazjenti minn x'ħin issir it-telefonata jew jidħlu fl-emerġenza sal-aħħar. Aħna għandna ħafna infermiera li qegħdin bħalissa under training, it-training program tagħna jieħu madwar sentej, ġifieri mhux għalkemm nibagħtu n-nurses u minn day one jibdew jaħdmu f'daw il-partijiet tal-emerġenza bħala ambulanzi triage u hekk. Fid-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei jidħlu bejn 250 u 340 pazjent kuljum. Dawn huma l-adulti biss qed neskludi t-tfal taħt is-16 sena, in-numri qegħdin jeskludu wkoll każijiet bħal tal-ENT, ophthalmic, obstetrics and gynecology li ma narawhomx fl-emerġenza ma jiġu eżaminati dipartimenti konċernati tagħhom. Kull każ li jidħol jiġi klassifikat permezz tas-sistema triage għodda internazzjonali li tiddetermina l-priorità u xi trattament ikun meħtieġ. Dr. Farrugia spjega li hemm 5 prioritajiet mill-aktar urġenti għal dawk inqas gravi. Il-każijiet ta' emerġenza li jinvolvu l-itfal jiġu trattati separatament minn dawk tal-adulti. Fl-emerġenza ta' tfal fejn jidħlu medja ta' 80 każ kuljum. Fl-emerġenza ta' tfal ukoll titħaddem is-sistema ta' triage. Hawnhekk ukoll jeħtieġ aktar tobba u infermiera biex ilaħqu mal-att ta' pazjenti ċkejknin. Bejn 10 u 14 il-każ li ta' kuljum jidħlu fid-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei ikunu każijiet ta' ħajja u mewt. Dawn il-każijiet serji jidħlu mill-ewwel f'waħda mit-tliet tikmamar f'dik li tissejjaħ resuscitation area bilan li tingħata kura immedjata. Jista' jkun problema kronika li tmur għall-ar, ġili jkunu problemi li jinqalaw għall-rida, kemm mediċi, jista' jkun anke każ ta' trauma, xi ħadd li weġġa gravi. Ħalaw ambulanzi. Fil-Kamra tal-Kontroll tad-Dipartiment tal-Emerġenza jidħlu medja ta' 160 u 200 sejħa għall-ambulanza kuljum. Għaw dik l-idea żbaljata li jekk tiġi b'ambulanza inti awtomatikament ta' priorità aktar għolja ma tagħmilx differenza. Jiġifieri n-ners ħatarak, ġejġ bil-karozza tiegħek ġejġ b'ambulanza l-urġenza hija l-istess kont kif qed tippreżenta u s-sintomi tiegħek. Permezz ta' X-ray machine fid-Dipartiment tal-Emerġenza jsiru aktar X-rays minn kemm isiru fiċ-ċentri tas-saħħa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex f'daqqa. Minn din is-sena beda jiġi offrut ukoll is-servizz ta' CT scan mid dan id-dipartiment.